Is-sajf 2020 kien wieħed rekord għall-ammont ta' fkieren tal-ilma baħar li faqsu fuq il-bajjiet tal-Gżejjer Maltin bin-numru sabiħ ta' 305 fkieren żgħar. Kollox kien hawn 6 bejtiet bi 2 minnhom ma ġewx innotati qabel ma faqsu u bekk ma kellhomx protezzjoni bħal bejtiet l-oħra li lejl u nar kienu blassa magħhom mingħata ta' volontira. Bejn it-2 u 3 ta' Awwissu faqsu 84 fekruna tal-ilma baħar mill-ewwel bejta fuq il-bajja tar-Ramla l-Ħamra. L-ewwel darba wara 70 sena li Gżira Wċija esperjenzat avveniment bħal dan. Fit-23 tal-istess xahar volontira ta' Nature Trust Malta għattaw lejl mill-isba fuq il-bajja tar-Ramla tal-Mixquqa hekk kif kienu preżenti waqt li madwar 50 fekruna faqsu rħewla lejn il-baħar biex jibdew ħajjithom. U mbagħad jumejn wara 26 fekruna oħra komplew ifaqsu. Settembru beda b'aħbar xejn sabiħa hekk kif fit-3 tax-xahar sfortunatament il-fkieren kollha ta' bejta li kien hemm fuq il-bajja tal-fajtata f'Marsa Skala instabu kollha mejtin minn xi tfal li kienu qed jilagħbu bir-ramel. Din il-bejta ħadd ma kien jaf biha u għalkemm fekruna waħda biss instabet ħajja din ukoll mietet ftit minuti wara. 3 ijiem wara fis-6 ta' Settembru dawk fil-bajja Wċija tar-Ramla ħadu sorpriża li ma bħala hekk kif spiċċaw jogħmu ma' 58 fekruna tal-ilma baħar li kienu għadhom kemm faqsu minn bejt oħra li wkoll ħadd ma kien jaf biha. Imbagħad bejn il-lejl ta' 22 u 23 ta' Settembru kienu 17 il-fekruna tal-ilma baħar li faqsu rħewla għal bidu ta' ħajjithom. Sfortunatament 66 bajd oħra baqgħu ma faqsux kawża tal-ammont qawwi tax-xita li għamlet. U l-aħħar bejt għal dan is-sajf kienet dik tas-7 ta' Ottubru fuq il-bajja tal-Għadira fejn b'kollox faqsu 70 fekruna żgħira minn 90 bajda. Fis-snin li moddija pajjiżna kien jara biss medja ta' bejta kull sentejn, iżda din is-sena jidher li l-pajjiżi Ewropej kollha raw żieda drastika. Angelique Lofaro minn Nature Trust Malta spjegat ma' Net News li hu maħsub li din iż-żieda waslet minħabba nuqqas ta' xkil minn vapuri, boat parties u nies li jżuru l-bajjiet minħabba l-pandemija tal-COVID-19. Għas-snin li ġejjin Angelique saħqet dwar l-importanza li dawk li jżuru l-bajjiet iżommuhom notfa u ma jħallux ħofor jew kastelli tar-ramel qabel jitilqu kif dawn ikunu ta' xkil kemm biex il-fkieren ibejtu kif ukoll biex iż-żgħar jaslu sal-baħar.